It-tlieta filgħaxija The Times organizza dibattitu bejn il-mexxejja ta' 3 partiti politiċi, Joseph Muscat, Lorenz Gonzi u Michael Briguglio. Spikkat waqt id-dibattitu id-dikjerazzjoni kategorika tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li jekk jitlef l-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu huwa mhux se jirriżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Jekk titlef l-elezzjoni ġenerali ħadd irriżenja, Dr. Gonzi? Le. Joseph Muscat qal li fl-aħħar jiem il-politika waqgħet fl-ar livelli bit-tfigħ tat-tajn. Żied illi l-elettorat iżda ma jridux dan l-istil ta' politika. Għal darb'oħra Joseph Muscat tenna l-impenn tal-Partit Laburista li fil-ġimgħa li fadal tal-kampanja elettorali jibqa' ffukat fuq il-pożittività. Naħseb hemm punt illi ma jistax jinqasam li huwa dak tal-assassinju tal-karattru. U naħseb f'dak li smajt li rajt li ġara matul il-ġimgħat li għaddew dik il-linja kienet tinqabeż ta' spiss fejn mhux wieħed qed jikkritika d-deċiżjoni ma fil-verità wieħed qiegħed jagħmel assassinju kbir tal-karattru sempliċement għal fini għal goals politiċi. Naħseb dik hija t-tip ta' politika li dejqet lin-nies. Il-mexxej Laburista qal li huwa jemmen illi n-nies jiddistakkaw ruħhom il-politika minħabba il-politiċi u għalhekk il-politiċi ma jistgħux imexxu b'double standards. Il-problema hija l-politikanti mhux in-nies. Ġifieri l-analiżi tiegħi hija totalment differenti minn ta' Dr. Gonzi. Il-distakk id-democratic deficit li qed jinħoloq huwa ċar ħafna u ġej mill-fatt li għal ħafna żmien il-politika kienet tal-politiċi biss. Kwistjoni mhux jekk tieħux deċiżjonijiet popolari jew le, ma kif toħodhom u kif tikkomunikhom u kif tfhem in-nies u li ma tużax double standards, mhux li nistabbihom b'aktar piżijiet u inti tdaħħal il-flus fil-but. Dik hija d-differenza. Ġifieri tajt li hekk għamel dal-gvern? Iva, ma naħsibx li huwa stat ta' fatt li l-Prim Ministru matul din il-kriżi kollha fil-waqt li jolla l-kontijiet tad-dawl talilu nnifsu lil isħabu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Jien naħseb dik kienet id-deċiżjoni waħda singola li mmarkat din il-leġislatura u waslet għal distak bejn in-nies u l-politiċi. Joseph Muscat kellem ukoll dwar azzjoni li ħa personalment dwar l-allegat każ ta' persuna li nħarġet mill-lokab wara intervent ta' Ministru. Kien hemm kuntatt bejni u l-Kummissarju tal-Pulizija, l-Kummissarju tal-Pulizija informajtu x'naf jien sa issa, informajtu wkoll li hemm whistleblower les li jitkellem kemm il-darba jingħata l-protezzjoni u dik hija d-differenza. Fuq dal-każ? Iva. Li dik hija d-differenza li jien mhux qiegħed sempliċement noqgħod nimmonta każ biex għalfini politiċi, imma għaddejt l-informazzjoni li kelli u għedt x'inhuma l-kondizzjonijiet tal-persuna biex jiġi jitkellem. Sa dil-ġurnata tal-persuna ma jħossux protett għax m'hemmx liġi tal-whistleblower li tipproteġih u għalhekk irridu nilleġislaw. Min-naħa l-oħra tul id-dibattitu Lorenz Gonzi baqa' jiddefendi lill-Ministru Tonio Fenech u ddikjara li l-Ministru Fenech fl-ebda ħin ma kellu diskussjoni ma' George Farrugia fuq kwistjonijiet ta' tenders, anki jekk Tonio Fenech innifsu ikkonferma li Farrugia ma rikellmu dwar tender partikolari. Gonzi iddefenda wkoll id-donazzjoni b'self ta' €250,000 li l-Partit Nazzjonalista irċieva mingħand Zarem Vassallo. Skont il-Prim Ministru dan ma jitfa' l-ebda obbligu fuq il-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' Zarem Vassallo. Jekk hux veru li aħna issellifna bħala kumpanija kummerċjali minant Zarem Vassallo ammont ta' flus, jikkonfermajna li ekku, pero dak huwa self li jsir f'dinja kummerċjali, self temporanju li jrid jitħallas lura. U ma jwellet ebda obbligu ta' xejn għax Alla ħares huwa hekk. Opinjonijiet differenti bejn Joseph Muscat u Lorenz Gonzi dwar l-aċċessibilità f'pajjiżna għal persuni b'diżabilità. Ħanamel statement nixtieq iva jew le, Dr. Muscat. Malta huwa pajjiż inaċċessibbli għal maġġoranza ta' nies b'diżabilità. Veru. Le, mhux veru. Fid-dibattitu Joseph Muscat irjafferma l-impenn tiegħu li gvern ġdid lest li jaħdem ma' kulħadd. Messaġġ tagħna huwa waħda ta' pożittività, ta' unità nazzjonali, illi dan il-poplu ngħid jien ikun xi jkun ir-riżultat illi jagħti fl-elezzjonijiet tad-9 ta' Marzu li ġej, irridu nkunu uniti biex nimxu l-qoddim biex nilqgħu għall-isfidi li għandna il-qoddim żgur min-naħa tiegħi hemm il-commitment ċar illi kemm il-darba nagħtaw il-fiduċja ma nkunux gvern ta' nofs poplu, nkunu gvern fejn ma jgħodx lil min taf iżda xtaf u nkunu gvern li jkun lest iva li jaħdem mal-oppożizzjoni fil-waqtiet importanti għal dan il-pajjiż.